Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta filgħaxija dejjem fuq One. Fi żmien li ġej sidin ta' djar fil-Home Ownership Scheme fil-Mosta se jkunu jistgħu jersqu għal kuntratt finali tal-proprjetà tagħhom hekk kif intemmu l-proċeduri legali kollha quddiem il-bord tal-arbitraġġ tal-artijiet dwar il-kumpens li kellhom jingħataw is-sidin li tteħħdithilhom l-art biex nibnew id-djar. Ftit tal-ġimgħat ilu fil-Gazzetta tal-Gvern ġiet ippubblikata d-dikjarazzjoni dwar l-akkwist mill-Awtorità tal-Artijiet ta' Artijiet li fuqhom kien sar il-proġett tal-Home Ownership Scheme fil-Mosta. Il-Ministru għall-Artijiet u l-implementazzjoni tal-programm elettorali Stefan Zrinzo Azzopardi waqt li fl-aħħar jiem wieġeb mistoqsija parlamentari mid-deputat laburista Elix Muscat qal li l-Awtorità tal-Artijiet tinsab fil-proċess li tgħaddi l-art akkwistata fl-inħawi magħrufa bħal tad-Dib fil-Mosta lill-Awtorità ta' Djar. Kif jintem dan il-proċess l-Awtorità ta' Djar tkun tista' tibda tiffinalizza l-kontratti ma' madwar 35 familja fl-iskema f'dawn l-inħawi biex dawn ikollhom is-serħan tal-moħħ minn titlu sigur ta' darhom. Il-Ministru Zrinzo Azzopardi wkoll poġġa fuq il-mejda tal-Kamra kopja tad-dikjarazzjonijiet tal-akkwist tal-proprjetà mill-Awtorità tal-Artijiet flimkien mal-pjanti relattivi tal-artijiet li flimkien jagħmlu iktar minn 15,500 metru kwadru. Din il-ħidma mill-Awtorità tal-Artijiet edha ssir fl-isfond tal-weda elettorali 639 li l-Partit Laburista kien għamel fil-Manifest Elettorali Malta flimkien fl-2020 biex jindirizza s-sitwazzjoni ta' dawk il-persuni li jgħixu fi plots tal-Home Ownership Scheme u kien għadhom ma sarux sidin sħaħ ta' darhom. U mifhum li l-Awtorità tal-Artijiet qed tkompli għaddejja b'din il-ħidma biex jiġu solvuti wkoll kwistjonijiet pendenti dwar akkwist artijiet f'lokalitajiet oħrajn fejn ukoll hemm sidin tad-djar tal-Home Ownership Scheme li għadhom ma resqux għall kuntratt finali.